ġurnata ta' dwejja. M'hemm xejn x'nagħmlu. Bonġu tfal. Kif intom? Dwejja se norqod. Għandi idea. Illum nistgħu mmorru għatta. X'inhi għata? Huwa park sabiħ ta' avventura fil-beraħ b'ħafna attivitajiet. Hemm lak sabiħ tal-ilma fatta u bot u bimmorru. X'taħsbu fuq din l-idea? Ejja mmorru. Wow, kemm hu sabiħ! Ejja niġru, vera rrid nitla' fuq dawk id-dajjes. Hello. Hi. Nista' jkolli l-biljetti jekk jogħġbok. Grazzi. Ejja mmorru! Hello Em. Bonġu kif intom? Bonġu nies. Iva, illum għandna 7 attivitajiet x'għaddu minnhom. Irid ikollna 7 stilel għalihom kollha. Tajjeb il-kol tridu tilbsu l-xkiket. Tajjeb ejjew hawn. Good. Excellent. Irridu mmorru fuq id-dajsa. Mela nies biex infakkarkom, illum irridu ngħaddu minn 7 attivitajiet. U għal kull attivit li tlestu tieħdu stilla. Mela ejjew nagħmluha. Let's go. Yeah. Kemm hu sabiħ toqgħod fuq wara. Nistgħu naraw l-ilma. Għaliex jogħġbok. Yeah. Sabiħ ħafna. Irrid insuq dik id-dajsa wkoll. Kemm hu sabiħ? Iva tidher sabiħa, imma saqajk se jgħejjew malajr. Oh yes. Ek sejrin. Tidher eżatt bħal fil-film Titanic. Yeah. Ara papra. Wow. Woo. Issa wasal iż-żmien li mmorru fuq id-dajsa l-oħra, dik l-aktar sabiħa. Yeah. Woohoo. Kien divertenti ħafna. Mela, nies, għaddejna mill-ewwel attivit. Għandna l-ewwel stilla tagħna. Ara, Ivan, dawk id-dajjes li rid titla' fuqhom. Ejja nitilgħu fuqhom. Aha. Oh yes. Mela, nies, ejja mmorru. Alice tifhem kif titla' fuqha? Eżatt? Tajjeb, Steffi, lesta? Marja, lesta? Iva, ejja mmorru.
ejja morru nies. Għalex, int murem, dasa, int murem. Nies tinsux is-sigurt l-ewwel. Ejja morru. Go, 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 go. Let's go! Oh, yes! Minu l-ewwel ejja morru. Woo-hoo-hoo! Nilħaqkom. Okay. Oh, yes! Irbaħna. Għajjin ħafna imma gost kbir. Yahoo! Ma niflax nara x'għandna wara dan. Issa ejja morru għall-attivit li jmiss. Iva. Hemm tant affarijiet. Wow, ara slide bit-tube. Ara, Great! ejja morru nagħmlu sorbing. Let's go! X'tixtieq tipprova? Nirkeb is-simel. Tirkeb iż-żiemel. Woo-hoo-hoo! Let's go! Wow! Mulej, hawn tant attivitajiet sbieħ. Ejja morru. Ejja mmorru. Għandhom bandla. Woo-hoo-hoo! Let's go! Nies kemm hu gost. Ejja, ejja. Ejja, Ejja morru. Yahoo! Iżda, Hello! Oops! Tal-biża. Se nipprova ngħaddi minn hawn. Triq tal-biża. Ja, ara dan. Ejja noqogħdu attenti. Ara kemm hu qoli dan. hello, followers. Yes! Iva l-estejnija. Issa ejja morru lura. Hello Alex. Hello! Għajt hello lis-subscribers. Hello, nies! Għal hello. Ara din it-trampolina. Taqbes ħafna. Let's go! taqbes ħafna. Ara loli. Wow! Naf din is-disciplina. Irrid immur hemm. Int kuraġġuż ħafna. Nanniet, intom kuraġġużi ħafna. Ksibna stilla oħra. Issa ejja morru għal attivit oħra. Tlieta, tnejn, waħda. Oh, yes! Kemm ħadna gost. Kemm hu sabiħ. Proceed. Grazzi. Proceed. Grazzi. Ejja morru għal attivit l-oħra. Nanna, taħniex ħin. Ejja mmorru għal attività oħra. Iva, idea tajba.
Ħarsu għalex Steffi u Dasa qegħdin fuq quadrigles. Ejja mmorru aħna wkoll. Iżda. Is-sigurt hija importanti ħafna. Għalex qed tibża? Le. Kien tassew sabiħ. Iva, u ksibna stilla oħra. Nannit, għamiltu xogħol mill-aqwa. Hawn l-istilla tagħkom. Ħarsu dan u tiġbit mal-ħajt. Jien għaliex u Marija se mmorru l-ewwel u intom oqgħodu bil-qiegħda. Ejja nies. Is-sigurt hija tassew importanti. Nies jien se nirbaħ. Le bintix se tirbaħ. Iv, se nirbaħ. Issa ejja mmorru. Int mur hemm u jien immur hawn. 3, 2, 1. Dak kien interessanti, imma kemm xejn tal-biża'. Int dajfa ħafna. Waħda, tnejn, tlieta. Dan gost kbir. Marja, l-aħħar sfida min se jitla l-ewwel. 3, 2, waħda, ibdew. Irbaħt. Iva, lajna stilla oħra. Issa ejja mmorru għal attivitajiet oħra. Issa se niffilmjaw attivitajiet oħra. Dan u wara l-kwinti. Ejja mmorru. Jej. Issa sejrin għall-isparar bil-qaws. Ejja nies. Ħarsu hawn l-isparar bil-qaws. Nies ejja nagħmlu sfida. Min jista' jispara aktar malajr? Morru. Is-sigurt importanti ħafna. Allura hekk tiġbed. Żomm minkbek fl-istess linja ma' idek. Ja ħasra, in-nanna kienet fantastika. Nies, ksibna stilla oħra. Bravo. Ajja. Diġ għanna 6 stilel. Ħarsu lejja. Ejja mmorru. Nies dawruni. Tajjeb. Sorbing. X'inhu sorbing? Solving, xi ħaġa dwar zombies? Joġbuni affarijiet tal-biża. Mela ejja mmorru. Tajjeb, ejja mmorru. Wa, dan sabiħ ħafna. Għalidze, għajt xi ħaġa. Kien divertenti ħafna, imma aktar tal-biża milli. Ajja Alla, dan veru sabiħ wis.
Taf, naħseb li jien lesta għal kollox, imma nibża li se jkun kiesaħ ħafna. Yeah! Woo-hoo-hoo! Yahoo! Ejja morru Gus. Ħajja Alla. Wow! Fantastic. Gus, ġbarna l-istiller kollha fl-attivitajiet kollha. Grazzi nanniet ta' din il-ġurnata mill-isbaħ. Ħadna gost ħafna. Yahoo! Oh, yes! Excellent! Waqaf. Hey! Ma tistax tidħol fil-pixxina b'dawn il-ħwejjeġ. Tajjeb. Fejn nistgħu nbidlu ħwejjiġna. Tistgħu tbidlu ħwejjiġkom hawn. Bravo! Stennini. Hemm xi ħaġa ħażina. No way! Ah! Jidher li issa kollox sew. Fantastic. X'inhu ħażin issa? Ma tistgħux tkunu hawn mingħajr il-ġenituri tagħkom. Tajjeb. Oh, yes! In-nanna qiegħda magħna. Yes! Allura, issa nistgħu morru fil-pixxina. Nice job! Bravo! Wow! Oh, yes! Bravo! Okay. Oh no! Waqaf. Ja, Ma tistgħux taqbżu fil-pixxina. tajjeb. Ah, ma tistax taqbes hawn. Kemm u dwejja? Għandi idea. Tbir, ejjew nieħdu selfie flimkien. Oh, yes! Excuse me? Ma tistgħux tużaw it-telefon fil-pixxina. Wow, dan tassew sabiħ. Irrid nipprova din il-ħaġa. Jien. Jekk jogħġbok ejja hawn. Oh, yes! Ebda ġojellerija ġewwa l-ballun tal-mixi. Test.
Oh no! Hey! Waqfu. Jiddispjaċina għall-imġiba tagħna. Jiddispjaċini, qatt mhux se nerġgħu nagħmlu dan. Tajjeb, nies. Dejjem ftakru fir-regoli tas-sigurtà. U qatt ma tiksrux. Kunu twajbin. Marja, x'inhu dak il-ħoss? Ma nafx. Bniet fejn sejrin. Għal-qawm. Iva, nistgħu nagħmlu? Marija u Eva tħul taħt l-14 permess bis mal-ġenituri. Oh, għandi idea, Marija. Ejja nistaqsu lil missierek biex jiġi hawn magħna. Okaħ, ejja nippruvaw. Iva, Bonjour, żgur se nagħmel. Pap, ma jħallunix nidħlu fil-pool mingħajrek. Siju, ejja mmorru. Bniet, ma nistax niġi magħkom, għandi telefonata urġenti. Iva, ello qed nisimgħek. Bniet, għandi idea, se nagħmel pool apposta għalikom. Oh, wow, grazzi. Tajjeb, il-pool għal-kullet huwa lest. Dan huwa ċajta? Tajjeb, irrid nerġa' lura għax-xogħol. Igawdu. Dan huwa l-ar pool f'ħajti. Iva, bla ċajt. Dan huwa żgħir ħafna. Bar. Five, puppy. Pooch, pops, paper. Pap, aġġel. Dan il-pool huwa orribli, huwa żgħir wis. Irridu mmorru f'dak il-pool. Imma Marija, Eva, intom żar wis għal dak il-pool. Imma pat miegħek nistgħu niġu. Għandi idea, se nagħmel pool li jaqbel mal-bżonnijiet kollha tagħkom, okaħ? Iva, okat. Il-pool ġdid huwa lest. Tajjeb, lura għax-xogħol. Tlaqna. Ejja mmorru. Wih! Marja, ejja nagħmlu ħannon bal f'dan il-pool. Ma nistawx, dan il-pool huwa żgħir wis għal dak. Ejja għall-inqas indoqqu saqajna fil-pool. Iva, ejja nippruvaw, forsi li fegwart ma jqumx. L-ilma huwa sħun ħafna. Fajliet żgħar mhumiex permessi jdoqqu saqajhom. Ħallu ż-żona immedjatament. Pat, papir. Siju, Oħroġ. Spiċċajt ix-xogħol tiegħek? Mhux għadni. X'għandek bżonn mill-ġdid? u se mmorru fil-pool? Le, bniet, għadni bżonn naħdem. Imma se nagħmel xi ħaġa divertenti għalikom sabiex ma tiddejħux. Id-darbonġ tiegħek hija lesta issa, bniet. Wow. Huwa kbir, imma għadna rridu nqattaw ħin miegħek. Iva, ħin fil-pool kbir. Għaliex għandek bżonn pool meta għandek darbonġ? Igawdu.
Oopsie days. Ħallini nipprova. Int reġet hawn. Kemm il-darba għetlek, ebda tfal permessi mingħajr adulti. Pap, ma jħallunix nidħlu fil-pool minn ajre. Siju, ejja morru. Hej, jien. Mumiex waħedhom. Huma miegħi. Tajjeb mela. Merħba fil-pixxina tagħna. Waħda, 2, 3. Ma tistax taqbeż. Aħna ninżlu biss bit-taraġġ. Sewwa. Bniet, jien tant kuntent li ġibtuni l-barra mix-xogħol. Il-ħin magħkom jiswa ħafna.